Fid-djar tal-anzjani mmexxija mill-Knisja f'Malta u Għawdex hemm residenti fihom 490 anzjan u anzjana, filwaqt li hemm madwar 330 impjegat fihom u għalhekk inħass il-bżonn li jkunu ppubblikati linji gwida etiċi dwar il-kura tal-anzjani li jenfasizzaw id-dritt tal-ħajja, il-protezzjoni xierqa u l-iżvilupp tal-ħajja sal-aħħar stadji tagħha. Dan id-dokument mħejji minn grupp ta' esperti fosthom fl-etika fejn anke jisħaq fuq id-dmir taċ-ċittadini sabiex jippromovu d-dinjità tal-persuni anzjani li jirrispettaw id-dosija tal-ħajja umana mill-mument tal-konċipiment sal-mewt naturali. Il-koawtur tal-linji gwida u esperti ewlieni fil-bioetika, il-Monsinjur Professur Emanuel Aġus, semma kif fost l-oħrajn l-anzjani għandhom ikunu ħielsa minn kull sfruttament u abbuż fiżiku jew mentali. Huma gwidi importanti ħafna għaliex l-anzjani fil-residenti tagħna tal-Knisja u anke tal-Istat u anke fil-privat għandhom jiġu trattati b'mod dinjitus għaliex il-ħajja tal-bniedem ma titibendix mid-tbatija jew inkella kemm xi funzjona jew xi jagħmel imma għandu dinjità inerenti. L-Arċisqof ta' Malta Charles Cicluna għal kif fost l-oħrajn l-anzjani tagħna m'għandhomx ikollhom ħajjithom sempliċiment imtawla, immonorata, imħarsa u ċċelebrata f'ambjent ta' kura li mhux biss iżżid is-snin il-ħajja iżda b'mod aktar deċiżiv ħajja l-snin. L-isforz li sar huwa li aħna dejjem nibbażaw fuq id-drittijiet umani li huma ugwali għal kulħadd u fuq ir-raġuni umani. Meta qed ngħidu fuq prinċipji etiċi qed ngħidu fuq dawk il-prinċipji li l-bniedem jirrispettaw lid-dinjità tiegħu u jgħinuh jgħix aħjar. Jiena naħseb li fuq dawn il-prinċipji is-soċjetà għandha ssib qbil u anke rikonoxximent. Tkellmu wkoll Dr. Antoine Vella kif ukoll il-President Emeritu Marie-Louise Colleiro Prega fejn semmew kif anke ċerti affarijiet jistgħu jsiru fil-homes biex ċertu kura tingħata hemm stess u jnaqsu l-ġirien l-anzjani.